nursery oħra fil-lista tal-argument hija waħda minn dawk li bħal kull nursery oħra titħabat mhux ftit biex lan tagħha tilħu wkoll. Il-lejla se nitkixfu aktar dwar x'qed tagħmel in-nursery ta' Fgura United. Iltqajna mal-head coach Michael De Giorgio. Ħafna minnkom jiftakruh bħala wieħed mill-pedin importanti li kellhom ħamrun Spartans nofs il-ground fi żmien il-glorja tagħhom. Lil Michael saqsejnieh l-ammont ta' players li għandhom fi ħdan in-nursery u l-kategoriji li jalmu. Hawnhekk bħalissa qegħdin fi xi mitej, ġifieri boys u girls, nibdew mill-under 5 sa l-under 17. Ta' min jgħid ukoll li din in-nursery għandha numru sabiħ ta' players bniet li jitrenjaw regolarment. Michael spjegalna aktar dwar it-taħriġ tagħhom. Aħna l-girls qegħdin maqsumin bl-ages, qed jitrenjaw għalihom il-girls, ġifieri għax għandna kwantità għandna xi 40 tifla hekk, ġifieri li huwa numru inkoraġġenti ħafna. Allura naqsmuhom minn 7 sa 12 u minn 12 il fuq, ġifieri il-ħinijiet li nitrenjaw aħna nitrenjaw l-erba ssib tulħadd jitrenjaw it-tfal kollha kważi minn 5 sa l-under 14. Mbagħad għandna kważi l-ġimgħa kollha l-15s u 17s il-ġixtimiet li jieħdu sistem fil-kampjonat tal-UTFA. Bla dubju, il-preparazzjoni għall-istaġun attwali huwa importanti għan-nursery ta' Fgura. Sirna nafu wkoll li De Giorgio milux ħafna li ħarridni fidejh biex imexxi lil din in-nursery. Għal daqstant ġietna l-kurzita jekk għamilxi tibdil neċessarju mill-amministrazzjoni ta' qabel. L-ewwel problema li kellna l-coaches li hu diffiċli biex ħasra li diffiċli biex isib ċertu coaches ta' livell biex jalmu tfal. Anzi l-lum nirringrazzjaw naħseb l-aħjar meta jkun player u coach huwa importanti ħafna. Anzi l-lum qed naraw ħafna players tal-età tiegħi ta' żmien mat-tim nazzjonali kollha qegħdin fin-nursery. Li naħseb għal ġid tal-futbol ta' tfal huwa ħafna importanti. Hawnhekk kollox organizzat l-ewwel net, hawnhekk hawn is-segretarju, kemm is-segretarju tal-nursery u kemm is-segretarju tal-kbar huma jaħdmu mens għal din nursery, jiġifieri bħala tibdil eċetera ma kellix għal fejn nagħmel. Kull ma kellna nġibu xi coaches oħra, xi coaches ġodda, għamilna l-programm għas-sena kollha. Li l-antana huwa li kemm jista' jkun noħorġu tfal għal Fgura FC fil-First Division. Larkin Bonnici huwa s-segretarju tan-nursery ta' Fgura United. Bniedem ħabriki li flimkien mas-sottokumitat tal-klabb jippruvaw jagħmlu l-aħjar li jistgħu biex iżommu in-nursery f'livell għoli. Sa' sejna lil Bonnici x'inhuma il-problemi li jaffaċċjaw matul is-sena. Bħal kull nursery li hemm f'Malta Għawdex, l-ewwel intob tagħna huwa l-aspett finanzjarju. Aħna nfakru kulħadd fis-sens li bħala għaqda volontiera qegħdin kollha. Allura rridu nagħmlu l-almu tagħna biex naraw minn fejn ħanġibu l-flus. Problema għalina hija l-aspett finanzjarju, però fl-istess ħin li nsibu human resource in-nies li konna bżonn biex l-administration tan-nursery u n-nies li jaraw kif ħajamlu u jippruvaw iġibu il-finanzi li huma meħtieġa. Saqsejni wkoll x'investi għamel il-klabb f'dawn l-aħħar snin. Iva, fil-fatt dis-sena ħdimna bħala improvements fuq soħra, ħdimna fuq ġiex binarji. L-ewwel ħaġa ġibna head coach is-sur Michael De Giorgio li huwa player rinomat, ex-player rinomat internazzjonali f'Malta. M'għandux bżonn nibda introduzzjoni. Tieni nett formajna sottokumitat biex nippruvaw nsoddu dik il-lakuna li kellna sena oħra mill-att amministrattiv u ta' min isemmi li tlesnen ilu il-klabb daħal f'proġett kbir flimkien mal-Gvern ċentrali u l-UEFA u l-MFA u l-Kunsill Lokali, ecc. Ta' dal kumpless kbir li ġi jiswanna ċirka 900,000. Skont Larkin, dan is-sottokumitat għandu il-filosofija tiegħu. Aħna bħala filosofija tan-nursery tagħna, apparti li nippruvaw kemm jista' jkun niġġeneraw players futuri, kemm jekk jibqgħu magħna, kemm jekk ma jibqgħux, għax finalment it-tfal irdu jilagħbu u jipprogressaw fil-logħba. Inqisu bħala kull tifel li jew tifla, għax ta' minn semmilna l-bniet ukoll. Inqisuhom bħala human being li fil-futur nixtiequhom jirnexxu f'kwalunkwe karriera li jixtiequ jaqbdu.
Għalhekk apparti l-football guidance li niprofdulhom, niprofdulhom ukoll ħafna attivitajiet li jgħinuhom isiru l-samaturi u l-ġilmaturi l-qudiem. Dan nagħmluh billi ngħaqadna ma' strategic partners oħra fosthom iċ-ċentru li Paxlok, fosthom is-setqa, il-Kottonera Razor Center, per eżempju nista' ngħidlek sena l-oħra il-membri tagħna offrejnilhom iċ-ċans li jmorru first aid courses b'xejn, food handling b'xejn. Li technically speaking mhumiex eżatt marbuta mal-futbol, però nixtiequ li kemm jista' jkun il-knowledge tagħhom jimprovja b'mod holistiku. Tajnihom ukoll iċ-ċans li fis-sajf jattendu summer school fil-għodu li jistudjaw in a certain point il-suġġetti akademiċi tagħhom ta' mutul is-sena, però kienet applied ħafna mal-sports. Internament organizzajna wkoll talks bħal career guidance, CV writing, għall-etajt ovvjament aktar kbar, ta' minnijajt li daw l-attivitet kollu ma' available kollu għal-parents. Reċentament, organizzajna u koll maratona, 50 seja maratona futbol bla waf jena l-Puttinu, li kena ġiġ outcomes taħħa, l-għol outcome li kien tajb ħafna li ġbarna 3500, li ta' minn li semmiknet l-għol attivita għal-Fgura United. Protinenet, u naħseb li iktar importanti għalina, l-itfall tagħna talmu li apparti qed rajt qed jiġu jilagħbu ħadu gost, talmu x'inhu sagrifiċċju u tbagħtina inti biex tgħin il-ħadd ieħor għax kull age group miżerjament ġi f'weekend ġiela f'ħames darbiet. Ħadna l-kummenti taż-żewġ plejers żgħażagħ li jitħarġu fiħdan din in-nursery. Saqsejna lil Olwin u Aiken jekkux minn dejjem kienu mħajrin li jitalmu jilagħbu l-futbol. Ejja minn mindu kont żgħiru u jisu Taten, jenna xie li nejt li l-messiri biex iddaħħalni u daħħalni u dejjem mal-kura kont. Ija, minn di għonżaj. Olwin, għalilna u koll, jek jirna xilu xie laħħa ma' training u l-iskola f'daqqa. Ija, nemmen li għal-kollo xemħin u t-tissibu għal-ħin. Sirna nafu li l-għada ta' din l-intervista, Aiken kien se jkollu trajl ma' t-tim nazjonali Malti tal-Under 15. Mix-xeħta tiegħu der li kien eċitat mhux ftit għal din il-ġurnata speċjali. Eċitatu, għax speċi l-ewwel esperjenza tiegħi. Nisperaw li Aiken intażel mat-tim nazzjonali ħalli nibdew naraw jilgħab bil-flok tat-tim Malti fil-futur qrib. It-tim tal-argument jirringrazzja lis-sottokumitat tan-nursery ta' Fgura United u ngħidulu prosi tal-inizjattiv interessanti li rnexxielu jorganizza f'din l-aħħar sena fil-waqt li jawguralu aktar suċċessi fil-futur.